permettu li jiddur lejn Father Martin, aħna Martin inna nafu sew li xulxin. Senna nafu xulxin meta kellna ħafna iktar xahar. Isem il-komunità ta' Mekki ta' l-aħbar Sara u aħna patrijiet flimkien ngħidulek mhux biss grazzi tal-li aċċettajt li tiġi tmexxi lill-Ewkaristija. Imma grazzi minn qalbna Father Martin flimkien miegħek tant oħrajn ta' kull ma qegħdin tagħmlu ġewwa dik id-dar. U tant jar oħrajn li appartjenu lid-dar tal-Providenza li fil-komunitajiet tagħna fil-parroċċi tagħna. U ma' din il-grazzi inżid ukoll it-talb tagħna. Aħna inħobbukom mhux bil-flus, ma' xi ħaġa iktar aqwa bit-talb tagħna. Grazzi Father Martin. U nagħtilek aħna hawnhekk komunità xkejkna jiena ħobbniet il-periferija tar-Rabat. Maġġoranza tan-nies li jiġu għall-Ewkaristija huma mhux mir-Rabat jiġu diversi minn imma minkejja x'tkunija tagħna qalb kbira min jiġi hawnhekk hekk sempliċi żewġ qudiesiet ġbarna s-somma ta' 700 euro li jiena fissem l-aħwa Sara u l-patrijiet nagħtiha lilek biex tagħtiha lil tal-qudna fil-żomm. Grazzi Father Martin. Grazie il-Padre Rafael li kif għalna nistajja li nafu ħafna xulxin san l-ordinazzjoni tiegħu. Xejn nħalluha u kombinazzjoni fuq iż-żmien kien għandi xi żmien soċju fil-qasam ta' ħalluha u kien stiednu biex jiġi jkellimna. Kontatt differenziali kelli ħafna xahar iktar minnu naħseb. U mbagħad ovvjament mar xita l-Brażil u għal dan żmien ġilura u reġenat għal ovvjament kont saċerdot u żammejna kuntatt fil-kien ixtieq il-kestimikazzjoni u jistidilni għal il-translazzjoni u l-qudisa jiena f'xkuniti ġentu l-kieċi li ġabuna għawler biex jibirku l-pets l-annimali ma kellix xi baqra maħmara imma xi asfuri u xi fenek jew xi hamster ma kolli ġew għal-ġestu tal-sabiħa tal-tażiża. Darba minnhom niftakar li ġejna ħadd isbal u xejna xejn. Ningrazzjakom bil-qalb lid-donazzjoni ġeneruża tagħkom, vera għal-Padre komunità sejra imma bħal kbira. L-għoti tagħkom tmur biex dawn il-persuni li aħna nservu persuni b'diżabilità li għandu bżonn servizzi residenzjali nagħtuhom dak kollu possibbli li jirrispetta d-dinjità u d-drittijiet tagħhom u jgħixu f'ambjent li jirrispetta d-dinjità tal-persuna. U għalhekk għandi f'sen ir-rispett tad-dar